Il-Partit Nazzjonalista fuq qudiemnet il-Prim Ministru Lorenz Gonzi sokta bil-messaġġ tiegħu li pajjiżna m'għandux bżonn bidla fid-direzzjoni. Allura, għaliex għandna da issa nissugrawh ma' xi ħaġa li xi ħadd ieħor ilu jgħidilna il-ħin kollu li misna nbidlu, meta fil-verità il-bidla tfisser biss li nidħlu ġo ħajt. U l-eżempji kollha li tagħna ħadd ieħor huma eżempji ħżiena. Intant ma naqsux l-attakki fil-konfront tal-Partit Laburista bl-aktar kummenti li jispikka jkun tal-Prim Ministru li qabel il-Partit Laburista ma' mediċina ħażina. Imma skużi, jiena jekk jiġi tabib id-dar u ngħidlu għandi t-tifel ma jiflax u jtini mediċina ħażina, jien il-dat tabib sa nerġa' nafdaħ darb'oħra. Mimma mhux ovvja di jekk tani parir ħażin. Madankollu Lorenz Gonzi ħass li kellu jiċċara li bid-dikjarazzjonijiet tiegħu ma kienx qiegħed ibeżza'. Mux ta' parsi, mux comics, mux fantazija, mux qed inbeżza ta' vera. Għal darb'oħra nieqsal kollox mid-diskors tiegħu quddiem il-Partitarji Nazzjonalisti kien hemm l-ikbar skandlu li qatra pajjiżna, dak tal-Commission fix-xiri taż-żejt fl-Ene Malta. Kuraġġ, kull ġurnata qiegħda tgħaddi u kull ġurnata rridu nirfuha.